quoniam in saeculum misericordia eius. Hosanna Filio David, benedictus qui venit in nomine Domini. Rex Israel, Hosanna in excelsis. Dicat nunc Israel quoniam bonus, quoniam in saeculum misericordia eius. Hosanna Filio David, benedictus qui venit in nomine Domini. Rex Israel, Hosanna in excelsis. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nitolbu. Missier, f'dan l-ewwel jum tal-ġimgħa mqazza, il-jum illi fih ibnek il-Għażiż daħal Ġerusalem fuq daqsxejn ta' ħmara. Nitolbuk biex tatina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex tibbuttana ħalli nimxu aħna wkoll miegħu f'din it-triq li twasslu għall-lotja sħiħa tiegħu fuq is-salib. Missier Qaddis, għatina l-Ispirtu tiegħek biex ma ibnek Ġesu nitilgħu minn Ġeriko għal Ġerusalem. Naddu minn Betfaġe u nibqgħu mixjejn lejn il-post tat-tron tiegħek fejn inti sserraħ riġlejk. Għatina Spiritu Qaddis li din il-mixja li ser nibdew illum twassalna għal glorja ta' dejjem miegħek fil-ħajja ta' dejjem. Inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. X'ħin waslu qrib Ġerusalem u ġew quddiem Betfaġe lejn l-għolja taż-Żebbuġ, Ġesu bagħat 2 dixxiepli u qalilhom: Qaslu sar-raħal biswietkom u minnu fih issibu ħmara marbuta u felu ħdejja. Ħolluhom u ġibuhom li. Jekk xi ħadd jgħidilkom xi ħaġa, weġbuh il-mulej jeħtieġhom u malajr jerġa' jibgħathom lura. Dan ġara biex iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta meta qal: Ejdu lil bint Sion, ara is-sultan tiegħek ġej għandek ġwejjed riekeb fuq ħmara u fuq felu ferħ ta' bima tat-tabija. Id-dixxiepli marru u għamlu kif ordnalhom Ġesu. Ġibu l-ħmara u l-felu, qiegħdu fuqhom l-imnatar tagħhom u qatt fuqhom. Qatt kbir ta' nies firxu l-imnatar tagħhom fit-triq, waqt li oħrajn qatgħu xi frieej mis-siġar u ferxuhom mat-triq. Il-folol li kienu mixja quddiem u dawk li kienu mixja wara bdew jgħidu u jgħidu: Osanna lil bin David, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ogħla ta' smewiet.
Meta mbagħad daħal Ġerusalemm, il-belt kollha tqanqlet, dan minnu bdew jgħidu. U l-folol weġbuhom, dan hu il-profeta Ġesu minn Nażaret tal-Galilija. Ġesu daħal fit-tempju, qabad ikeċċi barra il-bejjija u x-xerrejja kollha li kien hemm fit-tempju u qaleb l-imwejjed tas-sarrafa tal-flus u s-siġġijiet ta' dawk li kienu jbigħu il-ħamiem. U qalilhom hemm miktub li dari dar it-talb tissejjaħ, intom imma għamiltuha għar tal-ħallilin. Resqu lejh xi omja u tzopop fit-tempju u hu fejjaqhom. Il-qassisin il-kbar u l-kittieba ma felħux jissapportu meta raw l-eġubijiet li kienu qegħdin isiru u l-tfal fit-tempju jgħajtu u jgħidu osanna lil bin David. U qalulu, qiegħed tisma' x'inhuma jgħidu dawn? Iva qalilhom Ġesu. Qatt ma qrajtu li minn fomm it-tfal u t-trabi tal-ħalib int ħejjejt tifħir għalik u ħallihom hekk. Ħareġ barra mill-belt mar Betanja u għadda l-lejl hemmhekk. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Tajjeb, il-lejla tajba lil kulħadd, mela llum ser nippruvaw nagħmlu riflessjoni bl-għajnuna tal-istess skrittura, bl-għajnuna tal-istess kelma talla fuq din is-silta sabiħa li ma tantx nispjegawha minħabba li normalment naqrawha propju fil-mument tad-dberik tal-palm u tal-frijej taż-żebbuġ qabel ma nidħlu fil-Knisja ferħanin f'purċissjoni wara Ġesu biex imbagħad niċċelebraw l-Ewkaristija illi fija fil-ħatt tal-palm naqraw il-kelma talla li tixxandar hija il-passjoni, naqraw il-passju din is-sena, il-passjoni skont il-Vanġelu ta' San Mattew, però dik jekk Alla jrid nisimgħuha għada jew forsi minn sema diġà l-qudiesa fuq it-television seta' semaħħa l-lejla stess. Hawn qudiemkom għandkom stampa ma nafx jekk tidhirx ċara ta' dak li jiġri Ġerusalemm kull sena f'ħatt il-Palm. Żgur li s-sena mhux se jsir, mhux se jseħħ dan. Nittamaw li jkun jista' jiġri fis-snin li ġejjin. Imma dak li jiġri kull sena ġara għall-ewwel darba kmieni ħafna fil-bidunet tal-Knisja. Fil-fatt il-Pellegrina Eġerja, din kienet mara aktar Spanjola, li ħallit djarju miktub ta' vjaġġ pellegrinaġġ li għamlet fil-postijiet imqazza fir-4 seklu, fis-sena 350-360 bew wieħed u ieħor, ġi immaġinaw kemm ilu, kemm kien kmieni fil-bidu tal-Kristjaneżmu, fil-bidu tal-Knisja, din il-Pellegrina tirrakkonta tgħidilna li nhar ħatt il-Palm l-isqof ta' Ġerusalemm flimkien mal-komunità tiegħu kienu jgħaddu wara nofsinhar kollu, wara li jieklu, wara nofsinhar kollu fuq l-olja taż-żebbuġ, hemmhekk propju dan ir-ritratt meħud fuq l-olja taż-żebbuġ, ikantaw flimkien, jifirħu flimkien biex imbagħad fil-5 ta' wara nofsinhar kienet tinqara l-istorja tad-daħla ta' Ġesu fil-belt ta' Ġerusalemm, din l-istorja li għadna kif rajna, u l-komunità kollha tinżel mill-olja taż-żebbuġ, tinżel fil-wied taż-żebbuġ u tibda tiela lejn il-belt ta' Ġerusalemm bit-tfal kollha jkantaw u jxejru l-frijej tal-palm f'idejhom, ikantaw in-nijiet u antifni flimkien mal-isqof li kien ikun riekeb fuq ħmara sakemm jaslu fil-Knisja fil-Bażilika tal-Anastasi, il-Bażilika tal-Qabar ta' Kristu, u hemmhekk imbagħad kien isir it-talb ta' filgħaxija u l-mixela tal-lanterni. Din il-purċissjoni allura li tirrakkonta dwarha il-Pellegrina Eġerja fir-4 seklu għadha ssir kull sena sal-ġurnata tal-lum, kif qedtilkom is-sena ma saritx minħabba d-diffikultà sanitarja li qegħdin ngħixu. Allura ħnibdew nippruvaw nidħlu bil-mod il-mod f'din l-istorja sabiħa li jirrakkonta l-Vanġelu tal-lum. Għalfejn bdejt propju b'dak li jsir sal-ġurnata tal-lum, il-pellegrinaġġ minn Betfaġe fuq l-olja taż-żebbuġ propju
sal-belt ta' Ġerusalem, sat-tempju ta' Ġerusalem biex ngħidu hekk illum il-Knisja tal-Anastasis, il-Knisja tal-Qabar ta' Kristu. Għalfejn bdejt propju bdejn it-tifkira li ssir kull sena. Għax din il-festa mhix tifkira ta' dak li ġara lil Ġesu dakinhar qabel ma daħal Ġerusalem biex imbagħad isofri l-passjoni, mhix tifkira ta' dakinhar imma ġrajja tiegħi tiegħek ta' kull wieħed u kull waħda minna. Għaliex ma dawk in-nies li kien hemm dakinhar aħna wkoll rridu ninaqdu l-lejla. Naħseb li l-iskop ta' din il-lezzjoni divina kif ser naraw huwa proprju l-mixja li ser nagħmlu bil-mod pass wieħed wara l-ieħor flimkien ma' Ġesu sakemm naslu fit-Tempju ta' Ġerusalem. Il-Vanġelu tal-lum jekk nistgħu nikkollokawh fi 3 postijiet għandna lil Ġesu li jitlaq minn Ġeriko u jieqaf fuq l-olja taż-żebbuġ iħares lejn Ġerusalem, mill-olja taż-żebbuġ il-belt ta' Ġerusalem iġġiba taħtek xena tal-aġeb meraviljuża. Dak l-ewwel post propju fuq l-olja taż-żebbuġ Betfaġe. Imbagħad it-tieni post huwa Ġesu li jidħol f'Ġerusalem, it-tieni post li jsemmi l-Vanġelu tal-lum, u t-tielet post fejn huwa kollokat il-Vanġelu huwa propju fit-Tempju ta' Ġerusalem. Ġesu jidħol mhux biss fil-belt imma jibqa' dieħel fit-Tempju. Aħna wkoll il-lejla hekk flimkien se nippruvaw nagħmlu din il-mixja. Din il-mixja li mhix biss mixja tal-immaġinazzjoni, mixja li nistgħu nimmaġinaw f'moħħna forsi l-postijiet minn mar hemmhekk jew minn ma marx jista' fil-fantasija ta' moħħu jaħseb xi ftit mill-ispjegazzjoni li qegħdin nagħmlu, imma aktar milli mixja fil-fantasija hija mixja tal-qalb. Mela l-ewwel qabel kollox Ġesu jitlaq minn Ġeriko. Jitlaq minn Ġeriko. Ġesu kien nieżel mill-Galilija, normalment il-mixja l-vjaġġ illi kienu jagħmlu l-pellegrini biex imorru għall-festa tal-Għid. Dawk li kienu jinżlu mill-Galilija kienu jgħaddu mill-wied tal-Ġordan, jinżlu ma' xmara Ġordan kollha kemm hi bejn wieħed u ieħor madwar 80 kilometru, jiġifieri mhux mixja ta' ftit sigħat, imma mixja twila. Kienu jinżlu, jaslu sa' Ġeriko, xmara Ġordan tibqa' nieżla sal-wied ta' Ġeriko, tasal jaslu Ġeriko u minn Ġeriko imbagħad jibdew tilejn il-fuq mal-orja taż-żebbuġ min-naħa ta' wara, jitelgħu Betfaġe u kif jaslu Betfaġe titfaċċa quddiemek id-dera tal-belt imqazza, tal-belt qaddisa ta' Ġerusalem. Ġeriko, xi tfisser Ġeriko? Ġesu jitla minn Ġeriko. U miegħu jitilgħu id-dixxipli, jitilgħu ħafna nies u miegħu nittama li llejla nitilgħu jien u int ukoll. Biex nidħlu għal din il-ġimgħa mqazza, biex nidħlu għal din il-ġimgħa li twassalna għall-ogħla għall-quċċata tas-salvazzjoni tagħna li għall mument ta' Ġesu li jagħti lilu nnifsu fuq is-salib u li jqum mill-imwiet, rridu aħna wkoll nitilqu minn Ġeriko tagħna. Ġeriko fl-Iskrittura hi il-bieb tal-arti mwieda. Ġeriko hi biex ngħidu hekk il-konfini li jifret id-dinja tal-ħażen, id-dinja ta' dnub, id-dinja tal-jasar, il-poplu biex għadda biex daħal mill-jasar tal-Eġittu għall-arti mwieda kellu jgħaddi minn nhar il-bieb mill-bieb ta' Ġeriko minn Ġeriko. Ġeriko tfisser għalina wkoll il-mument tal-bidla, il-mument tad-deċiżjoni, tal-għażla tagħna li nimxu bis-serjetà wara Ġesu. Kien hemmhekk qrib Ġeriko li Ġoswe flimkien mal-poplu ta' Iżrael qabel ma poġġew saqajhom, meddew saqajhom l-ewwel passi tagħhom fuq l-arti mwieda, Ġoswe jiċċellinġja lill-poplu jgħidlu isma', jgħidlu hawnhekk tiddeċidi tagħżel. Jekk int trid timxi wara Alla tiegħek, wara Alla li mexxiek fid-deżert li se jdaħlek fl-arti mwieda, jew inkella jekk inti tridx tibqa' bl-allat tiegħek tal-Eġittu, bl-allat folozz tiegħek. U allura l-ewwel sejħa li għamlilna dan il-Vanġelu llejla hi proprju li nagħmlu għażla fil-qalb tagħna. Jekk jalla kull wieħed u kull waħda minna waqt li qegħdin nisimgħu din il-kelma tal-Alla niddeċiedu nagħmlu għażla li rridu nimxu wara Ġesu, li rridu ngħaddu mill-bieb ta' Ġeriko, li rridu noħorġu mid-deżert tal-jasar tal-allat folozz tagħna u nibdew mexjin. Ma nafux kif, ma nafux jiġifieri, ma nafux x'jimplika, ma nafux konsegwenzi se jkun hemm fil-ħajja tagħna. Imma din id-deċiżjoni rridu neħduha.
Hija deċiżjoni li titfana fatta fiduċja fil-persuna ta' Ġesu. Fil-bidu ta' din il-ġimgħa mqazza li qegħdin ngħixu tassew b'mod partikolari s-sena. Hekk forsi il-mulej qiegħed jippermetti jew qiegħed jistedinna biex ngħixu din l-esperjenza tal-ġimgħa mqazza s-sena, is-sena 2020 fid-dawl ta' smieħ tal-kelma, fid-dawl tal-riflessjoni, fid-dawl tal-interjorità tal-qalb tagħna, fid-dawl tal-ispiritwalità, aktar milli forsi fid-dawl ta' ċelebrazzjonijiet, fid-dawl ta' parteċipazzjoni jew sem f'attivitajiet illi min-naħa jistgħu jenuna, però min-naħa l-oħra jistgħu jaljenawna wkoll xi ftit milli naħsbu nirriflettu tassew fuq dak li din il-ġimgħa trid tgħinna nesperjenzjaw, trid tgħinna ngħixu. Hekk allura l-ewwel sejħa li għamlilna l-Mulej Ġesu hija biex niddeċiedu, biex nagħmlu għażla li nimxu warah, li nitelgħu il-mixja tal-għolja taż-żebbuġ min-naħa ta' wara mbagħad ninżlu fil-wied tal-Ġordan, fil-wied taż-żebbuġ miegħu, mbagħad nerġgħu nitelgħu lejn il-belt ta' Ġerusalemm. U allura Ġesu u dawk li kienu miegħu kien dieħel Ġerusalemm. Kif kien qalilhom li d-dixxipli tiegħu kienu jafu għal xiex deħlin, kien qalilhom illi issa se jmur Ġerusalemm biex bin il-bniedem jingħata fidejn il-qassisin il-kbar u l-kittieba. U dawn jaqtgħu ilu għall-mewt, jerħuh fidejn il-pagani li jiddieħku bih, isawtuh, isalbuh, imbagħad fit-tielet jum jerġa' jqum. U allura Ġesu meta telaq minn Ġeriko lejn Ġerusalemm kien diġà jaf għal xiex sejjer. U mhux hu biss, imma anke d-dixxipli li kienu miegħu. U lilna wkoll Ġesu jinfurmana. Jekk aħna se ngħaddu mill-bieb ta' Ġeriko, jekk aħna se niddeċiedu li nibdew il-mixja miegħu ma' Ġesu lejn il-belt ta' Ġerusalemm, aħna wkoll nafu x'hemm jistennina. X'hemm jistennina. Is-sejħa illi nħobbu, is-sejħa li nagħtu ħajjitna, is-sejħa li nagħtu lilna nfusna. Is-sejħa li ma naħsbux biss fina, anzi, naħsbu fl-aħħar fina nfusna, imma naħsbu iktar fl-oħrajn. U allura meta jaslu qrib Ġerusalemm, jaraw li l-Ġerusalemm taħtu huma ġew quddiem Betfaġe, il-belt ta' Betfaġe. Il-kelma Betfaġe tfisser il-belt tat-tejn niexef, il-belt tat-tejn imqaddet. Forsi għaliex f'din il-belt kienu ħadmu ħafna, kienu jagħmlu ħafna dan il-frott niexef. Tom tafu li l-art ta' Iżrael u xek pal-vant nafsani kollu jart ċotta ħafna fejn dan il-frott xott, il-frott niexef huwa komuni ħafna. Il-belt ta' Betfaġe kienet propju magħrufa għat-tejn niexef, imma propju kien f'din il-belt jekk tiftakru fil-Vanġelu ta' San Mattew li Ġesu jisħet lil dik it-tina. Tiftakru kien iktar il-qudiem, jisħet it-tina fil-Vanġelu għaliex jisħet għal-it-tina. Għaliex kienet barra. Kif jistgħu jiġġudikawna l-oħrajn, kif aħarsu lejna l-oħrajn, jekk aħniex skont l-istandards tas-soċjetà, kemm il-mod kif nilbsu, kemm il-mod kif nitkellmu, kemm il-mod forsi kif naħdmu, noqogħdu ħafna attenti għall-apparenza tagħna. Hekk Ġesu t-tieni stedina li għamlilna l-lejla fil-mixja tagħna warajh lejn Ġerusalemm hi proprju din biex nagħtu każ iktar tal-frott, nagħtu każ iktar tal-essenzjal milli ta' dak li jidher biss. Ekku din allura Betfaġe, kif għadna kif semmejna, tinsab mal-ġemb tal-olja taż-żebbuġ. U propju l-olja taż-żebbuġ għandha sinifikati kbar mhux biss fl-Antik Testament imma wkoll fil-bidu tal-Knisja għaliex għax wara li waqa' t-Tempju ta' Ġerusalemm l-ewwel insara għalihom kien ċar skont kif kien jgħid l-Antik Testament il-preżenza ta' Alla issa m'għadix fuq l-olja tat-Tempju ta' Ġerusalemm wara li waqa' t-Tempju. Imma l-preżenza ta' Alla wara li waqa' t-Tempju, ġifieri wara s-sena 70, wara li r-Rumani ħattew it-Tempju, żarmaw it-Tempju ta' Ġerusalemm, il-preżenza ta' Alla marret fuq l-olja taż-żebbuġ. Tiftakru meta Ġesu jitla s-sema
fil-Vanġelu, fis-Sinottiċi, Ġesu jgħidilhom l-Apostli biex jistennew fuq l-għolja taż-żebbuġ. U allura baqgħet l-idea li l-preżenza ta' Alla, l-preżenza l-ġdida ta' Alla, il-preżenza ta' Alla ta' Ġesu Kristu, kważi kważi f'kontrappożizzjoni mal-preżenza l-oħra ta' Alla tal-Antik Testament li tinsab fit-Tempju fuq il-muntanja tal-Faċċata, din id-darba issa il-muntanja l-ġdida hija Ġerusalem. Hija l-muntanja tal-għolja taż-żebbuġ minflok Ġerusalem. U allura l-għolja taż-żebbuġ tfisser din il-preżenza ġdida ta' Alla illi jrid iddaħħalna fiha bil-mod il-mod Ġesu fil-mixja tiegħu lejn il-belt il-qaddisa Ġerusalem. U meta Ġesu jasal Betfaġe, jibgħat 2 mid-dixxipli tiegħu, jibgħathom biex imorru isibu ħmara u felu ta' ħmara. Sintendi hawnhekk San Mattew jirreferi ħafna l-Antik Testament, jiena m'iniex qiegħed noqgħod kull darba ngħid li r-riferimenti li hemm fil-Vanġelu propju San Mattew għandu f'moħħu li jirreferi għall-Antik Testament, imma qiegħed insemmihom mill-ewwel. U hawnhekk hawn riferiment ċar li San Mattew u jikteb il-Vanġelu jagħmel għall-Antik Testament meta jirreferi għall profeta Zakkarija. Il-profeta Zakkarija b'mod sabiħ ħafna jgħidilna li ir-re s-sultan il-ġdid ġej ġwejjed fuq ħmara u fuq felu ta' ħmara. U allura Ġesu biex jakkwista dan il-ħmar, din il-ħmara u l-felu ta' ħmara, jibgħat 2 dixxiepli jgħidilna l-Evanġelista San Mattew. Jibgħat 2 dixxiepli jgħidilhom biex imorru isibu din il-ħmara li tkun marbuta u felu ħdejja, iħolluhom u jġibuhomlu. Interessanti kull kelma li għaw f'din il-frażi, għaliex kif diġà għedna San Mattew għandu f'moħħu l-Antik Testament. Hawnhekk għandu f'moħħu midrax sabiħ. Meta ngħidu midrax qed ngħidu tifsira illi r-rabbini Lut kienu jagħtu ta' siltiet importanti ħafna tal-Antik Testament. Il-midrax illi qiegħed jirreferi għalih hawnhekk Ġesu huwa dak marbuti għat-tifsira marbuta mal-ġrajja tas-sakrifiċċju ta' Iżak. Ma nafx hekk tiftakrux fil-ktib tal-Ġenesi, kapitli 20 il-qudiem, għandna r-rakkont sabiħ ta' Alla li jsejjaħ lil Abram biex joffrilu l-uniku iben li kellu u l-iben li jħobb. Hawnhekk għandna tixbija, għandna parallel sabiħ ħafna bejn Iżak u Ġakobb. U Abram x'jagħmel? Abram isejjaħ 2 għaddejja. Jarma l-ħmar, jgħidilna l-ktib tal-Ġenesi, hemm propju simili parallel għal din is-silta ta' Ġesu illi wkoll jitlob lil 2 mid-dixxipli tiegħu biex iġibulu l-ħmar. Fuq il-ħmar Abram jabbi il-ħatab tas-sakrifiċċju, jaqbad il-Iżak u jibda miexi lejn il-montanja lejn l-għolja ta' Morija. Interessanti għax din l-għolja ta' Morija hi propju l-għolja tat-Tempju ta' Ġerusalem. L-għolja li fuqha hemm mibni t-Tempju ta' Ġerusalem. U allura Ġesu bħal Iżak fuq il-ħmar li jġibulu dawn it-2 min-nies jibda miexi lejn l-għolja Morija, lejn l-għolja tas-sakrifiċċju. Interessanti l-verb li juża Ġesu ħolluhom u ġibuhom li. U hawnhekk ukoll Ġesu qiegħed jirreferi għal dan il-midrax sabiħ. Għaliex għax il-Lut meta jiddeskrivu l-ġrajja ta' Abram illi jieħu lil Iżak biex joffrih b'sakrifiċċju, jgħidu li ħin minnhom Iżak jidur lejn missieru jgħidlu missier orbotni sewwa għax jien ma rrejtx akkeda aqadni oqda akkeda bil-ludi. Orbotni sewwa għax jien ma rrejtx nagħmel dan is-sakrifiċċju. Imma se jkolli nagħmlu bħala att ta' obbedjenza lejk. Ġesu bil-maqlub ħolluhom. Ġesu jagħmel is-sakrifiċċju tiegħu b'libertà kbira, b'libertà assoluta. Ġesu tiela lejn Ġerusalem għax irid. Ġesu tiela lejn Ġerusalem bir-rida tiegħu, bix-xewqa tiegħu li jħobb tant lil missieru lil bnedmin li jagħti lilu nnifsu. U allura f'din ix-xena li jdeskrivilna San Mattew tal-ħmara li tiela b'Ġesu lejn Ġerusalem, nistgħu naraw ukoll l-Abram u l-Iżak u l-ħmara li tiela bil-ħatab. Interessanti għax fl-istorja tal-Ġenesi jinħaraq biss il-ħatab, ma jinħaraqx, ma jiġix sagrifikat Iżak, jinħaraq
il-ħatab li hemm fuq il-ħmar, imma fl-istorja tal-Vanġelu jinħaraq is-sakrifiċċju, jiġi maqtul Ġesu, jiġi maqtul l-iben il-waħdini il-maħbub tal-missier. Kemm sabiħa din it-tixbija li turina mhux biss id-differenza bejn Ġesu u Iżak, imma turina wkoll li Ġesu huwa l-milja. San Matteo kontinwament irid jgħidilna li Ġesu iwettaq, ikompli, iwassal għal kompiment ta' twettieq l-Antik Testament kollu. Ġesu jażel ħmar tat-tabija, kif jgħid il-profeta Zakkarija biex jitla' fuqu. Huwa annimal li jbati, annimal li jobdi, annimal sempliċi. Jażel il-ħmar biex jidħol Ġerusalem bħala sultan. Ġesu huwa sultan. Imma sultan illi huwa differenti mislatin ta' din id-dinja. U sultan ta' din id-dinja imma ma jirraġunax skont is-slaten ta' din id-dinja. Għaliex sultan ta' din id-dinja? Għax is-saltna tiegħu, il-loġika tiegħu, ir-regoli tiegħu, is-suġġerimenti tiegħu huma għal din id-dinja. Mhumiex maqtowejn mir-realtà, huma għalina li ngħixu f'din id-dinja. Ġesu jaf li hu sultan u li d-dixxiepli jgħidilhom jużaw kelma biex iġibu jakkwistaw il-ħmara u l-felu tagħha, kelma importanti jgħidilhom jgħidulu il-mulej jeħtieġhom, il-mulej, kurjos. Din il-kelma il-mulej li huwa s-sitt tal-istorja, il-mulej li huwa dak li jmexxi kollox, il-mulej illi fl-Antik Testament sa mill-bidunet insibuh Jaħwe dak li joħloq, il-bidu ta' kollox, il-mulej jeħtieġhom. U allura Ġesu hu verament is-sultan, Ġesu verament dak li jmexxi kollox, u dak li jmexxi kollox se jagħti lilu nnifsu, mhux se jagħti dak li għandu, imma se jagħti lilu nnifsu. U aħna qegħdin nażlu li nimxu warajh. Jekk dan ġara biex iseħħ jgħid il-Vanġelu dak li qal il-profeta. Sa Matteo ma jgħidx li ma profeta kien, imma l-profeta hu Zakkarija li f'kapitlu 9 vers 9 jgħid ifraħ kemm tiflaħ bint Sion. Għajjad bil-ferħ bin Ġerusalem. Ara, is-sultan tiegħek ġej għandek, ġust, rebbieħ, umli, u rikeb fuq ħmar, fuq felu ta' ħmara. U jeqret il-karru, jeqret il-gwerra, jeqret l-aggressività minn Efraim, u żiemel il-qawwa minn Ġerusalem. Jinqeret il-qaws tal-gwerra u jixandar il-paċi lil-ġnus, jgħid il-profeta Zakkarija. Il-ħakma tiegħu tkun minn baħar sa baħar u mixmara tal-Ewfrat sa trufijiet. U allura hawnhekk Ġesu huwa meqjus bħala ġwejjed, rikeb fuq ħmara. Kemm hu sabiħ dan l-aġġettiv li bil-Grek ifisser twajjeb, ħelu, ġentili. Dak kollu li jikkwalifika persuna bħala sabiħa, bħala pożittiva. Mela l-Messija, mela s-Sultan huwa paċifiku. Is-Sultan tagħna huwa xi ħadd li jħobb, mhux violenti. U hawnhekk għandna l-istess kelma, il-kelma Griega ta' ġwejjed hija praus. L-istess kelma hija użata minn Ġesu nnifsu meta fil-Beatitudnijiet jgħid ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma ikollhom bwirthom l-art. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa. Kif ukoll Ġesu jgħid ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin, jiena nserraħkom, ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għax jiena ġwejjed. Jiena ta' qalb ħelwa u umli u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom. Ekk allura dan hu s-Sultan tagħna. Dan hu Ġesu li aħna mexjin warajh il-lejla. Ekku jekk aħna mexjin wara dan is-Sultan, aħna wkoll rridu nieħdu minn dawn l-atteġġjamenti tiegħu. Aħna ma nistgħux inkunu differenti. Aħna ma nistgħux nagħmlu bħal Pietru. Jekk is-Sultan hu ġwejjed, jekk hu ta' qalb tajba, jekk hu ħelu. Ma nistgħux aħna li dan is-Sultan niddefenduh bis-sejf. Għadu attenti. Ġesu meta Pietru jiddefendih bis-sejf, Ġesu jgħidu daħħal is-sejf tiegħek fl-antijow naraw jekk alla nhar it-tlieta meta nieqfu nirriflettu fuq il-figura ta' Pietru. Hekk Ġesu huwa ġwejjed u jixtieq li aħna wkoll ikollna
dawn il-kwalitajiet twajba fil-persuna tagħna, fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Id-dixxipli jagħmlu kif ordnalhom Ġesu, jgħidilna l-Vanġelu. Għaliex għax Ġesu huwa il-mulej tal-komunità. U id-dixxipli huma dawk, id-dixxipli veri huma dawk li jagħmlu dak li jgħidu, huma dawk li jippruvaw jixbħuh. U kif Ġesu huwa ġwejjed u ħelu, kif Ġesu huwa obbedjenti, hekk ukoll id-dixxipli, hekk ukoll aħna. Hekk ukoll aħna. Allura l-armi tagħna hekk m'għandhomx ikunu iżwiemel, m'għandhomx ikunu l-qawwa, m'għandhomx ikunu il-prepotenza, m'għandix tkun l-apparenza, anki l-armi tagħna fil-Knisja għandhom ikunu s-sempliċità, għandhom ikunu l-ħlewwa, it-tjubija, l-maħfra, ir-relazzjonijiet awtentiċi, relazzjonijiet veri, imħabba vera, imħabba diżinteressata. U x'jagħmlu dawn id-dixxipli? Iġibu l-ħmara u l-felu u jqedu fuqhom l-imnatar tagħhom u hu għad fuqhom. Kemm sabiħa din ix-xena. U San Mattew kemm irid jifhem ħafna iktar minn dak li forsi apparentement qiegħed jgħidilna. L-ewwel qabel kollox it-traduzzjoni litterali ma titkellemx minn imnatar imma mill-ħwejjeġ. Ġifieri dawn neħħew il-ħwejjeġ. Il-ħwejjeġ kollha ta' imatja bil-Griek, il-ħwejjeġ mhux il-mantar. Kif Ġesu innifsu ineħħi il-ħwejjeġ narawha nhar il-ħamis jekk Alla jrid meta nagħmlu lezzju divina fuq Ġesu li jaħsel riġlejn id-dixxipli. Ineħħi l-ħwejjeġ kollha tiegħu. Ipoġġi l-identità tiegħu. Dawn id-dixxipli aħna jekk għandna dixxipli veri ta' Ġesu, impoġġu id-dinjità tagħna, l-identità tagħna ma ninsewx il-libsa fil-mentalità orjentali, fil-mentalità tal-Bibja tfisser l-identità, il-persuna. U allura meta jien impoġġi l-libsa biex xi ħadd joqgħod fuqha jew biex xi ħadd jgħaddi minn fuqha, qiegħed nuri s-sottomissjoni kollha tiegħi għall-persuna ta' Ġesu. Ekku allura meta id-dixxipli jpoġġu l-imnatar tagħhom fuq il-ħmara u fuq il-felu biex Ġesu joqgħod fuqhom, joqgħod fuq dawn il-ħwejjeġ aktar mill-imnatar il-mantar u xi ħaġa li l-lut kienu jirbsu fuq in-naħa ta' barra tal-ħwejjeġ tagħhom. Imma il-ħwejjeġ jgħidilna San Mattew. Meta Ġesu jpoġġi bil-qiegħda fuq il-ħwejjeġ ifisser li id-dixxipli poġġew id-dinjità tagħhom, l-identità tagħhom wara Ġesu. Huma dixxipli ta' Ġesu. Huma persuni li għandhom il-fiduċja kollha tagħhom f'Ġesu. Fiduċja sħiħa f'dan is-sultan ġwejjed li bħal Iżak sejjer lejn Ġerusalemm biex jagħti lilu nnifsu. Ukoll mhux id-dixxipli biss, imma qatt kbir ta' nies firxu l-imnatar tagħhom fit-triq. U hekk forsi naħseb importanti għalina, hekk meta in-nies li ma kinux jafu lil Ġesu raw id-dixxipli ta' Ġesu illi kienu daqshekk fidili għalih, daqshekk ħbib tiegħu, daqshekk ubbidjenti għalih, huma wkoll jagħmlu l-istess ġest tagħhom. Ekku jiena nistaqsi li l-nifsi, jekk meta n-nies jaraw lili, mhux tant jisemgħuni għax forsi naf nitkellem u forsi naf nispjega u allura ma jfissirx li taf tispjega u titkellem, tagħmel dak li tispjega u titkellem ma jfissirx li jien nagħmel dak li ngħid. Allura mhux meta wieħed jisma', imma meta wieħed jara. Jekk jiena nittama li meta jaraw lili, meta jarawna n-nies, ma jarawx weraq biss, imma jaraw il-frott. U meta jaraw il-frott huma wkoll imbagħad iniżlu il-ħwejjeġ tagħhom, ineħħu l-ħwejjeġ tagħhom, iniżlu l-persuna tagħhom u jissottomettuha l-persuna ta' Ġesu. Hekk jalla, hekk fil-mixja tagħna lejn Ġesu, fil-mixja tagħna wara Ġesu matul din il-ġimgħa. Hekk inkunu nies li mhux biss nitħattu nparlaw kif qed nagħmel jien bħalissa, imma nwettqu. Hekk ħalli forsi kif jgħid Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mattew iktar il-qudiem kapitlu 5 biex il-bnedmin jaraw l-emejjel tajba tagħkom u mhux ifaħru lilkom ma jagħtu glorja lill-Missier, jiltaqgħu mal-Missier. Hekk kif ġralhom dawk in-nies li kienu fit-triq mill-għolja taż-żebbuġ lejn Ġerusalemm, raw lid-dixxiepli illi issottomettew il-ħwejjeġ tagħhom
lil Ġesu, il-persuna tagħhom lil Ġesu u għamlu bħalu. Ħadu l-eżempju minn għandhom. U dawn in-nies allura kemm id-dixxipli kif ukoll in-nies l-oħra, il-folol li kienu mixja bdew jgħidu u jgħidu Osanna lil bin David. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna lil bin David, Osanna fl-ola tas-smewiet. Il-kelma Osanna, forsi nistgħu nisaqsu xi tfisser din il-kelma Osanna. Ġejja minn kelma ludija, il-kelma ludija hija ħosi aħna, li tfisser l-ewwel qabel kollox ajjut, għajnuna, għejni, hija talba, idħol għalija l-kelma Osanna. Imma tfisser ukoll mhux biss l-ajjut, tfisser ukoll l-effett ta' din il-kelma. Tfisser ukoll is-sodisfazzjon tat-talba li tkun saret permezz tal-ajjut. Jiġifieri qisu t-talba li hija maqluwa il-kelma Osanna. Allura ħadet mhux biss it-tonalità ta' talba, imma wkoll ħadet il-kwalità ta' ringrazzjament. Tfisser ukoll tirringrazzja, trotħajr, tfaħħar. Osanna lil min? Lil bin David. Osanna lil bin David. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Hawnhekk għandna riferiment tas-Salm 118. Ħalli nifhmu aħjar anki il-kelma Osanna. Il-kelma Osanna jitradotta ejja nitolbuk mulej. Fis-Salm 118. Allura s-Salm jgħidlek ejja nitolbuk mulej, salvana, ejja nitolbuk mulej, atina r-risq. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, imberkukom minn dar il-mulej, Jaħwe u Alla u id-dawl tagħna, tqasmu f'purċissjoni bil-frijaj fidejkom saħdejn l-artal. Dan huwa Salm 118 li jseħħ kollu kemm hu f'din il-ġrajja ta' Ġesu li jinżel flimkien mad-dixxipli u ħafna nies oħra ixejru l-palm u jfaħruh u jgħidu Osanna, Osanna. Però x'fehmu n-nies u x'kienu qegħdin jifhmu n-nies meta bdew jgħidu Osanna lil bin David. Bin David għalihom kien il-Messija, imma l-Messija skont il-mentalità dejjem tal-Antik Testament. Għalkemm jissottomettu l-imnatar tagħhom, il-persuna tagħhom għal Ġesu, però żgur li baqgħet dejjem hemm l-idea biex hekk nafu iktar il-qudiem anke l-istess dixxiepli fil-ġnien taż-żebbuġ, fl-aħħar ikla matul il-passjoni fil-fatt kollha jaħarbu, l-idea li kellhom ta' bin David ta' Messija kienet dik ta' Messija qawwi, Messija setan, Messija tal-Antik Testament. Waqt li Ġesu qed jurihom bil-ġesti tiegħu, bl-emil tiegħu, riekeb fuq ħmara, fuq felu ta' ħmara mhux fuq iż-żiemel bħalma kienu jidhru jippreżentaw ruħhom ir-rejjiet islaten il-ġenerali l-kbar, fuq il-qawwa taż-żiemel, il-prepotenza, l-aggressività tal-annimal f'saħħtu bħalma hu ż-żiemel, Ġesu le, Ġesu jażel l-annimal tat-tabija, l-annimal tad-dbatija, l-annimal tal-ubbidjenza li huwa l-ħmar, li hija l-ħmar. Ukoll din it-talba meħuda dejjem minn Salm 118 imbirek minn ġej f'isem il-mulej kienu jgħiduha s-saċerdoti tat-tempju meta il-pellegrini, meta n-nies li kienu ġejjin mid-diversi nħawi tal-art ta' Iżrael jaslu fil-bieb tat-tempju ta' Ġerusalemm. Kienu jilqgħuhom propju din l-espressjoni, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. U waqt li Ġesu kien għaddej minn hemm, jgħidilna l-Vanġelu ta' San Mattew, marru żewġ omja jgħidu bin David ħennarina. Din l-espressjoni bin David insibuha kemm il-darba fil-Vanġelu ta' San Mattew ma ninsewx li l-Vanġelu ta' San Mattew miktub għall-Lut u allura din l-idea ta' Messija skont l-idea tal-Antik Testament kienet qawwija ħafna fost fil-komunità li għalihom qed jikteb San Mattew u kien diffiċli għalihom bħalma hu diffiċli għalina biex nagħmlu shift biex mill-Messija qawwi setan li jista' kollox tal-Antik Testament ngħaddu għall-Messija debboli dajjef minħabba li huwa iħobb, minħabba li jagħti ħajtu, minħabba li huwa wieħed li jaqdi, mhux li jikmanda, minħabba li huwa wieħed li jħalli lil ħaddieħor jiżvoga l-aggressività tiegħu fuqu, allura dan il-Messija u Messija li apparentement fl-għajnejn tagħna skont il-kriterji tagħna jidher dajjef. Din ix-xift
kienet diffiċli ħafna. Din il-bidla fil-mentalità tal-Lut kif ukoll tagħna hija diffiċli, mhux bla kemm nagħmluha. U minħabba fekk, propju minħabba fekk, meta Ġesu jidħol b'dan il-mod fil-belt ta' Ġerusalem, kważi b'dan il-mod konflittwali, u dieħel bħala sultan ġwejjed riekeb fuq feru ta' ħmara, fuq ħmara u fuq feru ta' ħmara, waqt li n-nies għandhom l-idea li huwa Messija potenti, Messija qawwi, meta jidħol Ġerusalem, il-Vanġelu jgħidilna il-belt tqanqlet. Hawnhekk issa wasalna għat-tieni post fil-bidu tal-lezzju jekk tiftakru għedtilkom li l-lezzju tal-lum hija kollokata fi 3 postijiet differenti. Għandna Betfaġe qabel ma Ġesu jibda nieżel in-niżla ta' Ġerusalem, għandna il-Ġerusalem, il-belt, u mbagħad iktar tard għandna t-Tempju ta' Ġerusalem. U hawnhekk Ġesu jidħol f'Ġerusalem, u xi tkun ir-reazzjoni tal-belt ta' Ġerusalem, tan-nies ta' Ġerusalem għal din il-purċissjoni u xekk li min-naħa fija hemm Ġesu li huwa ġwejjed, li huwa qalbu tajba, li huwa s-sultan tal-qadi, u min-naħa l-oħra hemm min-nies illi qegħdin iċabxpulu, qegħdin jifirħulu, illi għalihom hu s-sultan illi jista' jkun dak illi jeħlishom mill-poter politiku, poter tar-Rumani, għalihom din kienet tfisser is-salvazzjoni, il-ħelsien għall-Lut dan kien li huma jsiru mexxejja tagħhom infushom mhux biss imma tad-dinja kollha kemm hi permezz ta' xi ħadd li huma kienu jgħidulu Messija. Imbagħad jiġi dan Ġesu però illi mhux talli ma jużax il-qawwa, mhux talli ma jużax il-potenza, il-poter, imma saħansitra juża djufija tal-imħabba biex jirbaħ lil bnedmin kollha. U allura il-belt ta' Ġerusalem titqanqal. X'jiġifieri l-kelma titqanqal? L-idea din il-kelma l-idea hija ta' terremot. Mhux sempliċement jiġifieri Ġerusalem ħasset xi ħaġa, le, imma kważi din id-daħla ta' Ġesu f'Ġerusalem qalbet lill-belt kollha ta' taħt fuq. Mhux biss minħabba n-nies li kienu deħlin fiha, imma l-iktar minħabba dak li kien qiegħed jiġri minħabba id-dubji li bdew jiġuhom il-kapijiet, minħabba il-mistoqsijiet, minħabba l-inċertezzi li bdew jiġuhom in-nies tal-belt ta' Ġerusalem dwar il-persuna ta' Ġesu. Ekku tant biex ikollna idea ta' dan it-terremot, ta' dan it-tqanqil kemm kien kbir fil-belt ta' Ġerusalem, l-istess kelma tqanqlet hija użata biex San Mattew mbagħad jgħid li l-assisa qabdithom roda, sejħilha traduzzjoni hija roda, u saru qishom mejtejn wara li Ġesu iqum mill-mewt meta titneħħa l-blata tal-qabar. Kif ukoll għandna l-istess kelma użata fil-bidu tal-Vanġelu meta titqanqal Erodi u Ġerusalem kollha miegħu meta il-maġi imorru jistaqsu fejn hu s-sultan tal-Lut li twilet. Għaliex għax huma aħbarijiet u hija xi ħaġa ġdida li tixxejkja li tedet dak li jiġri s-soltu. Hija xi ħaġa li tixxokkja li inti s-soltu qiegħed fil-kwiet tal-belt ta' Ġerusalem, il-belt li hija prattikament għajn ta' mhux biss ta' ġid spiritwali ma' wkoll ta' ġid materjali għall-Lut, sa naraw ftit iktar il-qudiem, il-belt li kienu jżuru ħafna pellegrini, ħafna nies, il-belt li kienet ordinata, organizzata, il-belt li kienet kontrollata mis-soldati tat-Tempju, immexxija mill-qassisin il-kbar, immexxija wkoll mill-iskribi, kien hemm ukoll ftit il-Fariżej li kienu jidħlu fiha. Imbagħad jiġi dan Ġesu dan il-pellegrinaġġ b'din il-folla ta' nies warajh illi prattikament joħloq dan id-diżordni. U se jkompli joħloq iktar diżordni kif se naraw iktar il-qudiem. U nara bdew jgħidu isma' ma dan x'inhu? Il-belt titqanqal, il-belt titħawwad. Imma titħawwad ukoll kif se naraw dalwaqt, titħawwad ukoll għal mod ta' kif Ġesu jippreżenta ruħu. Għat-tejp ta' relazzjoni ma' Alla li Ġesu jipproponi lin-nies tal-belt ta' Ġerusalem. Ġesu allura jasal biex jidħol fit-Tempju, it-tielet post fejn ikkollokata l-lezzju tal-lejla, jidħol fit-Tempju hemmhekk
meta jidħol hemm jagħmel żewġ ġesti li jfixklu, li jkomplu jgħeddu, li jkomplu iqanqlu terremot ieħor lill-qassisin u lill-kittieba. X'jagħmel? Ikeċċi lill-bejjija u x-xerrejja u iktar il-qudiem kif se naraw ifejja l-omja u l-itsopob. Imbagħad tkun din tal-aħħar li jfejja l-omja u l-itsopob li tgerfex iżjed lill-qassisejn il-kbar u lill-kittieba u hemmhekk jiddeċiedu li jridu jeħilsu minnu. Però ħanaraw dawn iż-żewġ ġesti waħda wara l-oħra. Mela Ġesu qabad ikeċċi l-barra l-bejjija u x-xerrejja kollha li kien hemm fit-tempju. Jekk ma ninsewx li jekk minkejja dan it-tifsir u dawn id-dettalji qed nidħlu fihom, ma ninsewx li aħna qed nippruvaw nagħmlu l-mixja tagħna ma' Ġesu. U qed nippruvaw nħallu lil Ġesu jeduka lilna wkoll. Kif bil-mod il-mod eduka lid-dixxipli u eduka lil dawk in-nies l-oħra li jiltaqgħu mad-dixxipli. Jekk jew inħalluh, jew inħossuna aħna nqisuna aħna jew bħal dixxipli jew bħal dawk in-nies oħra li kienu preżenti għal dak li kien qed jiġri f'Ġerusalemm biex aħna wkoll inħallu lil Ġesu jkellemna, imissirna qalbna jekk hemm bżonn niqanqilna qalbna, jeddidna, jiċċellinġjana u x'hekk biex inħalluh ibiddilna. Mod speċjali jekk aħna qegħdin nibdew din il-ġimgħa. U allura Ġesu jaqbad jkeċċi l-barra l-bejjija u x-xerrejja kollha li kien hemm fit-tempju qaleb l-imwejjed tas-sarrafa tal-flus u s-siġġijiet ta' dawk li kienu jbjew il-ħamiem. U qalilhom hemm miktub li dari dar it-talb tissejjaħ intom imma għamiltuha qar tal-ħallelin. Dan huwa ġest sinifikattiv ħafna, importanti ħafna, hekk li nħoss li l-mulej Ġesu jixtieq ikellemna ħafna bih. Dan il-mexxej ġwejjed, aħna għedna li huwa mexxej ġwejjed ta' qalb tajba, mexxej li jaħfer li jħobb imma mbagħad jieħodha qattab ħabel kontra l-ispekulazzjoni tat-tempju. Kien żmien kif nafu anki minn kitbiet barra mill-Bibja bħalma il-kitba ta' Giuseppe Flavio, nafu li t-tempju ta' Ġerusalemm f'dak iż-żmien kien għaddej minn momenti ta' korruzzjoni kbira. Fil-fatt il-qassis il-kbir dakinhar kien Kajfa, nafu li kien bniedem korrott u kien bniedem li jikkorrompi. Anki biss il-mod ta' kif kien jiġi maħtur il-qassis il-kbir ukoll diġà jġalek taħseb ħażin. Il-qassis il-kbir kien jinħatar mir-Rumani. U kif kien jinħatar mir-Rumani? Kif kienu jagħmluh l-screening, kif kienu jiddeċiedu min se jkun qassis il-kbir? Min kien iħallas l-iktar? U allura dawk il-kandidati li jridu jsiru saċerdoti qassis il-kbir x'kienu jagħmlu? Kienu jmorru jiġru għand in-nies li jafu, forsi għand negozjanti, jitolbuhom il-flus, imbagħad iweduhom li jekk isiru huma qassisin il-kbar, wara li jkunu ħallsu lir-Rumani bil-flus li jkunu ddubbaw minn hawn minn hemm, jekk isiru huma qassisin il-kbar lil dawk in-negozjanti jew lil dawk il-bnedmin li jkunu kontribwew biex il-qassejs isir qassis il-kbir, imbagħad kien igawdi, imbagħad kienu se jpoġġuh sewwa. Allura immaġinaw f'liema sitwazzjoni kien it-tempju ta' Ġerusalemm. Il-korruzzjoni mhix xi ħaġa li bdiet il-bieraħ, imma bdiet mal-bniedem. U allura l-ewwel ħaġa li jagħmel Ġesu jippropju jippurifika lit-tempju, jippurifika lit-tempju. U din il-purifikazzjoni, dan il-proċess li jibda Ġesu dakinhar, jalla ma jispiċċa qatt. Aħna nafu li anki l-Papa stess jipprova jagħmel dan il-proċess, mhux biss il-Papa Franġisku, ma anki l-papit ta' qablu. U anki l-papit li jiġu wara żgur, bħal l-isqifijiet, l-isqof tagħna, l-isqifijiet kollha. U x'hekk kull min għandu responsabilità ta' x'imkien, il-kappillani, aħna is-saċerdoti, kull min responsabbli ta' xi ħaġa. Irridu noqogħdu ħafna attenti għal din il-purifikazzjoni, biex it-tempju ma jsirx post tan-negozju, ma jsirx qar tal-ħallelejn. Hawnhekk Ġesu b'mod forsi goff, imma b'mod eklatanti, b'mod ċar, b'mod sabiħ ħafna, b'mod li jifhmu kulħadd, Ġesu jibda jkeċċi l-bejjija u x-xerrejja, m'hemmx negozju fit-tempju. Bejjija u xerrejja kulħadd. M'hemmx it-tempju mhux post tan-negozju. Imbagħad San Mattew isemmi żewġ affarijiet oħra li jagħmel Ġesu. Jaqleb l-imwejjed tas-sarrafa tal-flus. Għaliex għax it-tempju
kellu l-munita tiegħu. Immaġinaw li aħna lawċin ikollna l-munita tagħna. Tajjeb u min jiġi minn Malta ikun hemm bank ix-xatt u min jiġi minn Malta jrid isarraf il-flus biex imbagħad iħallas bil-flus hawn ċejn għawdex. Sintendi, aħna x'namlu? Nippruvaw u xek jekk ta' euro u xek li jagħtina Malti nagħtuh 60 cents jew 70 cents lura biex it-30 cents jew 20 cents li jibqgħu naqilgħu minn fuqhom hekk kienu jagħmlu fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Ġifieri kienu proprji nqdew b'dan il-ġest jridu jisalfu l-flus biex jużaw il-flus tat-Tempju bl-iskuża li l-flus l-oħra huma mniġsa, allura jridu jixtru bil-fors bil-flus tat-Tempju biex l-offerta mbagħad tkun pura, tkun tot, allura kien sar propju għajn okkażjoni ta' korruzzjoni kbira. U allura Ġesu l-ewwel li jagħmel jaqleb dawn l-imwiet tas-sarafa tal-flus. Imma mhux biss x'jagħmel ukoll. Ġesu jaqleb is-siġġijiet ta' dawk li kienu jbjew il-ħamiem għaliex għax mhux tan-naċ jew tal-baqar imma tal-ħaq għaliex. U anke hawnhekk Ġesu jagħmel ġest sinifikattiv għax il-ħamiem kienet l-offerta li kienu jagħmlu l-foqra, li kienu jixtru l-foqra. U allura x'kien jiġri? Kien jispekulaw dawn in-negozjanti anki fuq il-fqir, anki fuq il-fqir. Hekk forsi dak li kien jiġri dakinhar hekk maħniex inbedin minnu wisq bħalissa. Hekk wieħed irid joqgħod attent għax jista' jkun li tiġina tentazzjoni illum f'din is-sitwazzjoni li qed ngħixu fiha. Li dak li qabel kont tixtrih b'euro issa jibda jiswa euro u nofs jew 2 euros. Propju u xek ħafna drabi spekulazzjoni magħmula fuq il-fqir. Spekulazzjoni magħmula fuq il-fqir u dan Ġesu ma jistax għalih. Allura din il-korruzzjoni mhix marbuta biss mat-Tempju. Għax għalija faċli ngħid iwa il-gvern jikkorrompi, iva l-Knisja imma jien Toni, jien Don Anton, int kull wieħed u kull waħda minna. Fejn jidħol in-negozju, fejn jien, it-tempju ta' ruħi, it-tempju ta' qalbi, jien insarraf flus fit-tempju ta' ruħi, fit-tempju ta' qalbi, jien nbih il-ħammim bloli fit-tempju ta' ruħi, fit-tempju ta' qalbi, jien ninqeda b'dak li huwa ta' Alla biex nigwadanja jien, mhux biss fi flus imma f'affarijiet oħra. Ninqeda bit-tempju, ninqeda balla biex nigwadanja jien, mhux biss fi flus, imma anke f'affarijiet oħra. Hawnhekk Ġesu verament jagħmel ġest ta' purifikazzjoni tat-Tempju. U jrid jippurifika t-Tempju tiegħi l-ewwel qabel kollox. Li kull wieħed u kull waħda minna San Pawli jgħidilna li aħna tempju ta' Alla. Veru, forsi l-istrutturi l-kbar, il-Knisja, l-Istat, għandhom bżonn ta' purifikazzjoni kontinwa. Imma anke l-istrutturi żgħar, il-persuna tiegħek, il-familja tiegħek. Aħna wkoll għandna bżonn ta' purifikazzjoni. Interessanti għax dan kollu jseħħ, dan kollu jiġri u diħel fit-Tempju ta' Ġerusalemm, Ġesu. Ftit qabel it-Tempju f'Ġerusalemm, fil-belt ta' Ġerusalemm, min mar Ġerusalemm jafx qed ngħid, hemm llum għadek tarawhom, hemm qishom ħafna ħofor, qishom ħafna bjar, hekk mhumiex fondi. Dawn isejħulhom migvot, il-migve. Dawn kienu banjijiet. Banjijiet li kienu jkunu mimlijin bl-ilma għal liema raġuni. Għax qabel ma tidħol fit-Tempju ta' Ġerusalemm inti trid tinħasel, trid tippurifika ruħek. U allura Ġesu hawnhekk jgħaddi lilek mhux mill-banju tal-migve jew tal-migvot, mhux bil-banju tal-ilma biex ninħasel minn barra, imma jgħaddini Ġesu lili u lilek mit-Tempju tal-qalb. Jgħaddini mill-banju tal-qalb, mill-purifikazzjoni tal-qalb. Ġesu jridni nikkonverti f'qalbi, mhux f'ġismi. Id-diskors li għamilna ftitilu, li għamilna qabel tat-tina, mhux importanti l-weraq, imma importanti s-sustanza, importanti l-frott. Imma x'jagħmel iktar Ġesu? Jagħmel ġest ieħor. Ġest ieħor li ifixkel għal kollox lill-mexxejja tat-Tempju, lill-qassissini l-kbar u lill-iskribi. Ġesu ifejja lill-lomja u lit-sopob. Ifejja lill-lomja u lit-sopob. Bħalli kieku Ġesu rid iwasslilna messaġġ qawwi ħafna il-lejla.
Il-qima vera lejn Alla, il-qima vera lejn Alla, it-tempju ta' veru hija l-imħabba, hija l-għajnuna lil minnu fil-bżonn. it-tempju qiegħed hemm man-nies, mhux in-nies għat-tempju. Għax Alla huwa l-poplu u mhux il-poplu għal Alla. Hekk kemm huma qawwijin dawn il-messaġġi tal-Vanġelu tal-lum. Hekk Ġesu li jfejjaq lill-omja u li tsopop fit-tempju. Ma ninsewx li għalkemm ma kienx tiġri ma fil-ktieb tal-Levitiku hemm miktub li min għandu xi mankament, min għandu xi difett ma jistax jersaq lejn it-tempju. U proprju Ġesu jfejjaq lill-omja u li tsopop fit-tempju. Għaliex? Għax dik hija l-qima spiritwali. Dak huwa s-sakrifiċċju li joġob lil Alla, l-imħabba lejn il-batut, l-imħabba lejn il-fqir. Ippruvaw ninnutaw ftit il-mixxa li qiegħed jagħmel magħna Ġesu aħna u deħlin Ġerusalemm. Mela mhux importanti li jiena noffri il-baqra, li jiena noffri il-naġa, li jiena noffri l-ħamima, mhux importanti. Dik hija sinjal ta' xi ħaġa iktar importanti, iktar profonda. X'inhi l-ħaġa iktar profonda? L-imħabba tiegħi lejn il-batut, l-imħabba tiegħi lejn il-fqir. Dak li jgħid il-profeta Osea, jiena ubbidjenza rrid u mhux sakrifiċċju. Imħabba lejn il-batut, lejn il-fqir rrid u mhux vittmi maħruqa. Ħafna drabi u xek ir-riskju tagħna li nsaru li naqgħu f'ħafna ritwaliżmu, b'ħafna riti. Hekk forsi il-pożittiv, biex nieħdu l-pożittiv tifhmu nix ħażin, jiena m'għandi xejn kontra id-devozzjonijiet u r-riti u l-proċessjonijiet u l-festi. Assolutament. Imma li rridu noqgħdu ftit attenti hija illi ma nirrenduhomx biss xi ħaġa li tidher minn barra mingħajr il-qalb. U l-qalb tkun qiegħda hemm jekk il-qima spiritwali tibda propju, jekk il-fidi tibda propju minn din l-imħabba lejn il-batut, l-imħabba lejn il-fqir. U l-batut u l-fqir mhux imbiet minnek. Ibda aħseb fin-nies ta' darek l-ewwel wejt minnu il-batut u l-fqir. Id-dar tiegħi li rid nieħu ħsieb, li rid inħobb iktar. U hemmhekk diġà tkun qiegħed int tagħmel is-sakrifiċċju spiritwali. Hemmhekk diġà int tkun qiegħed toffri lil Alla xi ħaġa li toġbu tassew. Hemmhekk int tkun qiegħed tagħmel minn dik id-dar tempju ta' veru, tempju ħieles u xekk minn ħafna dettalji u xekk minn ħafna aċċidenti li m'għandniex bżonnhom jew li forsi ifissru ftejt mhumiex l-iktar importanti. U allura l-qassisin il-kbar u l-kittieba ma jifilħux is-saportu meta jaraw illi dal qiegħed jiġri. U jeħduha għat-tabla ħabel kontra Ġesu. Anzi jibdew jaħsbu biex jaraw kif se jeħilsu minnu. U jippruvaw jeħilsu minnu mhux biss għaliex jeħodha għaliex jarawh ifejjaq li tsopop u lill-omja, imma jeħilsu minnu wkoll għax jgħidu li it-tfal qegħdin jgħidu wasalna lil bin David. U hawnhekk interessanti nispiċċaw bija, kamer ftit tal-ħin. Interessanti għaliex San Mattew irid jurina li din il-komunità l-ġdida dawn id-dixxipli l-ġodda ta' Ġesu li huma l-omja mfejqa, tsopop mfejqa u t-tfal huma dawk li prattikament ma joġbux jew ma jidħlux fil-kriterji tal-kapijiet ta' reliġjon ludija. It-tfal ma setgħux jifaħru lil Alla, it-tfal taħt l-età, it-tfal taħt 12 sena ma setgħux ilisnu l-iskrittura u hawnhekk għandna l-itfal li jlisnu l-iskrittura. Għandna l-itfal li kapaċi huma wkoll għalkemm mhux suppost qabel ma jkollhom 13 sena qabel ma jagħmlu ċ-ċelebrazzjoni tal-bar mitzvah jgħidula mhux suppost jikkwotaw l-iskrittura ma hawnhekk għandna tfal li qegħdin huma wkoll ixandru il-kelma tal-Alla. U l-Vanġelu tal-lum allura jispiċċa billi jgħidilhom intom qatt ma qrajtu illi minn fomm it-tfal bit-trabi tal-ħalib intħejjejt tifħir għalik. Hawnhekk Ġesu jikkwota s-Salm 8, wieħed mis-salmi, salmi sbieħ, li proprju jitkellem illi anki t-tfal
u trabi tal-ħalib jistgħu jfaħru lil Alla. Hekk intemmu din il-lezzjo divina illum propju bi frażi li jgħid Zwinglio. Zwinglio kien wieħed mill-fundaturi tar-Riforma, dawk li firdu il-Knisja tal-Protestanti mill-Knisja tagħna. Hekk mhux kull ma għamlu dawnu ħażin, għamlu ħafna żbalji, però mhux kull ma għamlu ħażin. U fost l-affarijiet li jgħidek fuq il-festa tal-lum, fuq iċ-ċelebrazzjoni li qed ngħidu llum, li qed nagħmlu llum, jgħid illum Ġesu m'għadux jirkeb fuq dar ta' ħmar. Imma hu fqir iktar minn hekk. U jiġi permezz tas-sempliċità tal-kelma, jgħid dan Zwinglio, u aħna ngħidu wkoll, u jiġi permezz tas-sempliċità tal-biċċa ħobs tal-Ewkaristija. U dan ikompli ma' dak li jgħid San Pawl. Intom tafu l-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, illi għad li kien għani ftaqar minħabba fikom, sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Hekk jalla, hekk din il-mixja li bdejna ma' Ġesu minn Ġeriko sat-Tempju ta' Ġerusalem, twassalna matul din il-ġimgħa biex niċċelebraw miegħu l-ewwel l-aħħar ikla, imbagħad it-tbatija tiegħu, il-mewt tiegħu u fl-aħħar il-qawmin tiegħu. Jalla kull wieħed u kull waħda minna hekk nistampaw fil-moħħ u fil-qalb tagħna il-mixja ta' Ġesu biex nagħmluha wkoll il-mixja tagħna li twassalna għall-lena ta' dejjem miegħu ġurnata il-koll flimkien qed niltaqgħu fil-ġenna. Nixtieq nfakkarkom illi kalla jrid il-lezzja divina li jmiss issa tkun nhar it-tnejn li tlieta u l-erba', it-tnejn ser tkun fuq il-figura ta' Ġuda fil-Passjoni, tlieta fuq il-figura ta' Pietru u l-erba' fuq il-figura ta' Marja ta' Magdala. Nispiċċaw bil-kant tal-aħħar il-lejl it-tajjeb lil kulħadd. Il-kant tal-aħħar hu meħud propju taħt il-ħitan tal-Belt ta' Ġerusalem u tidher kultant ukoll l-olja taż-żebbuġ fuq in-naħa tax-xelluk tat-Tempju, tal-ħitan tat-Tempju ta' Ġerusalem. We see His love and mercy. I see His love and mercy washing over all our sin. The people sing. The people sing. Come on, you sing. Hosanna, Hosanna. Come on. Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. I see a generation rising up to take